100 sena mill-eżilju. Il-poplu Malti ifakkar il-100 sena mill-eżilju ta' Manuel Dimek. Fil-5 ta' Settembru tal-1914, fis-7 ta' filgħaxija, il-vapur li fuqu l-Gvern Kolonjali Britanniku kien qabba lil Dimek mix-xatt tal-belt beda jsalpa l barra mill-Port il-Kbir. Kienu arrestawh mingħajr akkuża, kienu sabuħħati mingħajr proċess ġudizzjarju, kienu eżiljawh mingħajr oppożizzjoni ta' ħadd, kienu ċaħduh mingħajr twelidu mingħajr ħnina ta' xejn, sal-mewt. Sensiela kodba soċjalisti se tfakkar dan l-avveniment bil-ħruġ tal-ktieb Dimek Poeta, mill-ħabs għall-eżilju ta' Jessica Micallef. Fih huma miġbura l-poeżiji ta' Manuel Dimek. Inaqat magħna biex nagħtu ġieħ lil Dimek 100 sena mill-eżilju tiegħu. Il-ġimgħa 5 ta' Settembru fis-7 ta' filgħaxija fix-xatt tal-belt. Kulħadd mistieden.